fejn għandna lil Sephora illi tinsab hawnhekk mill-Għaqda tal-Malti. Kif inti? Tajba, grazzi. Immissjajnik għal-missjajna lilkom. Minħabba l-Ministru għal-Finanzi. Kollox irid ikun. Mhux il-lingwa biss. Kienet il-ġimgħa tiegħu allura bix-xira illi nidħlu. U din il-ġimgħa l-ġimgħa tal-kodba. Il-ġimgħa tal-kodba. Hekk huwa illi il-kodba jiżdiedu qegħdin jew jonqsu. Fidejna. Fidejna jiġifieri kemm kodba qed jiġu pubblikati u kemm qed naqraw. Xi pubblikati qed jiżdiedu Qed jiżdiedu ħadtek minn dak il-lat qed jiżdiedu mhux ħażin. Fil-letteratura Maltija kull sena qed naraw numru sabiħ ta' kodba jiġu pubblikati u l-Festival tal-Ktieb li ħajġri din il-ġimgħa huwa xhieda ta' dan. Jinqraw biex inkun onesta naħseb li aktar ma jmur il-mezzi soċjali, Facebook, eccetera, ovvjament iktar qed jieħdu post il-kodba. Però xorta ssib min iħobb jaqra u min jiddedika ħin għall-qari. U fil-Festival tal-Ktieb naraw dan ukoll għax ikun hemm ħafna qarrejja, ħafna kittieba, ħafna nies li jgħixu fix-xogħol letterarji. Huwa jiena kważi nsejjaħlu fenomenu illi l-industrija tal-kodba jisa tisplodi daw l-aħħar ekka 10 snin f'pajjiżna kien hawn anke minn nies li nitkellem magħhom pubblikaturi jgħidulek isma' żdiedet u kif. Mill-banda l-oħra imma meta titkellem man-nies in ġenerali kemm verament jaqraw. Vera jisu ġenerazzjoni sa 40 sena vera ma jaqrawx in-nies. Iva, veru, però anke jiġifieri jekk tmur f'kors l-Università u staqsi min jaqra anke fil-kors tal-Malti xi kultant, nista' ngħid għax kont studenta tal-Malti, diżappuntanti r-riżultat, ngħid il-verità. Imma mbagħad xorta jkun hemm dawk il-ftit li jaqraw u jaqraw bis-serjetà u ġenwinament jiġifieri għax iħobbu l-kodba, jħobbu l-qari, jħobbu jitalmu. U dawk jagħmlu lek kuraġġ. U l-kodba mbagħad, il-kodba kollha li qed jiġu pubblikati ikunu speċifikament għalihom li japprezzaw il-kodba. Jiena t-tip ta' persona li naqra kollox, kull ħin u kull moment li jkollha. Il-kelma hija kważi vizzjata l-informazzjoni. Forsi għalhekk ngħadem fix-xandir, ma mhix se taħrab li xi ħaġa irrid immur u nara. Forsi naqra żejjed fil-każ tiegħi, però tinnota li fil-ħajja tal-lum biex tgħix u taqra tibda tinqata' mimma dak li jkun. Ġifieri jien anke jekk prodott ħankun qed niċċekkjalu kollox u nara. Jekk nara xi ħaġa interessanti nerġa' nirriċerka fuqha, anke film, pereżempju, m'iniex kapaċi nara l-film biss. Daqshekk. Le, Nfittex aktar nfittex fuq, ħanaqra, eċetera. Il-verità hija li ħafna min-nies kemm għandhom il-ħin li jagħmlu hekk. Iva, l-ħajja hija aktar maġla l-lum il-ġurnata, ġiġifieri fejn qabel seta' jmur jistrieħ joqgħod jaqra ktieb. Illum il-ġurnata jisna wara ġurnata xogħol jew skola, eċetera, ma jkollniex aptit immorru noqogħdu niffukaw, nippreferu mmorru naraw film jew ma nafx nitlu fuq Facebook, naraw x'għamel dak u ieħor u dik il-verità. Ma noqogħdux inħadmu moħħna. Jiena ngħid għar u naf x'inha ngħid. Għar mill-li sempliċement fuq Facebook, illum il-ġurnata l-Instagram li tara stampa u daqshekk. Veru, imma meta ikun hemm il-klim ta' taħt. Kemm ikun miktub tajjeb. Le, vera. Meta niġu għal-Malti fil-kodba, x'inhi r-realtà? Jiena naħseb, issa din hija opinjoni tiegħi sewwa, li għandna l-kwalità tal-letteratura Maltija edha titjieb qed tinbidel. Ma qed titjieb fis-sens ovvjament dan il-kodba l-kontenut tagħhom jirrifletti s-soċjetà, l-ġenerazzjoni li qed ngħixu fiha. Jiġifieri mhux ħadd tmur taqra ktib issa u tistenna li ħassib dak li kiteb Dunkarm biex insemmi. Alla ħares. Eżatt, mit-sena ilu. Imma għax evolvit is-soċjetà etnika. Eżatt, u l-kontenut huwa riflessjoni tas-soċjetà. Imma ġifieri l-kwalità nbidlet, illum forsi ssib kodba miktubin aktar bi-stil li forsi jinftiem aktar jiġifieri aktar leġġer. Ma jekk tqabbel il-kidbiet pereżempju qed jiġuni f'moħħi Klera Zoppardi. Sewa. Li hija kittiba vera brava, vera hekk napprezza. U Trevor Zara. Illi tnejn li huma vera narhom differenti mbagħad minn xulxin.
Minu l-iktar mainstream, ġifieri l-iktar kurrenti għal-massa? Ifhem diffiċli tajt għax għandhom stili differenti kif qed tajt sew inti. Però ejja ngħidu hekk, Trevor Zara ilu ħafna iktar fix-xena, allura n-nies anke jiġifieri n-nies li ma jaqrawx il-ġurnata jafu bih għax jaraw fuq it-television, jiġi li jmorru jaraw xi dram li kitebu drajnih mhux ħażin. Claire Tsopardi wkoll qed tindara mhux ħażin u jiġifieri qed isiru jafu n-nies biha sew. Però naħseb li n-nies xorta aktar imorru għal-kitba ta' Trevor. Forsi ta' Trevor. Għax hija aktar fil-fema tiegħi il-mod mitkellem. Trevor ma jaħsibix darbtej biex anka fil-pubblikazzjoni tiegħu idaħħal klim bl-Ingliż u idaħħal ukoll l-Ingliż. Kif nitkellmu aħna? Eżatt. Mhux għax Claire Tsopardi le, xina pereżempju fil-pinna ta' Claire Tsopardi tiġobni ħafna l-awtentiċità fil-kitba tagħha li tikteb ukoll kliem bl-Ingliż jew il-mod kif nitkellmu daqs li kieku hemm konverzazzjoni għaddejja meta ma tkunx konverzazzjoni. Però naħseb li hemm differenti fl-istil tagħhom ukoll huwa li Trevor forsi jxaqleb naqri iktar lejn it-tradizzjonali minn Claire Tsopardi, pereżempju. Hija kontemporanja ħafna. Eżatt. U anka issib frammentazzjoni wkoll fil-kitbi tagħha, pereżempju din is-sena pubblikat Kastillo l-ewwel romanz tagħha. U fih għandek ħafna frammenti, pereżempju daqqa qed jirrakkonta l-ispettur, daqqa qed jirrakkonta Kati, għandek dawn il-biċċi differenti. Ovvjament ma qrajtx kollox ta' kulħadd ġifieri nista' ngħid milli qrajt jiena, però naħseb li minn dak il-lat ivarjaw naqra minn xulxin, għax naħseb il-kitba ta' Trevor hija aktar strutturata b'tali mod li aħna drajna naraw forsi. Fil-waqt li dak li huwa modern mhux astrat ta' ġifieri xejn. Le. U Trevor jikteb modern ukoll kif qed tgħid inti ġifieri, imma xorta jkun hemm daw il-fettuqiet ngħidlhom jien li jfirdu kitba minn oħra stil minn ieħor. La nkunu għedin lura mill-bonġu bass li ħanaraw eżatt suppost ħaddin li kellhom imorru u l-għana f'Daniel jew Sander ħajkun jagħti jaħleb xi ħadd minnhom il-mos u n-naċ. Interessanti. Ġifieri issa naraw eżatt fejn ħajmorru, imma la niġu lura ħanitkellmu ftit iktar fuq kif intom bħala Għaqda ħadkunu preżenti fil-Festival tal-Ktieb. Ekku. U nitkellmu wkoll fuq il-promozzjoni tal-ilsin Malti vis-à-vis il-pubblikazzjonijiet ukoll. Però qabel ħanħalli fidejn id-Danusan. U iktar kmin intqajna mal-kappillan u issa jmislilek li l-sagrestan. Kemm ilek sagrestan? 42. 42 sena. Kif tħajjart kont 42 sena ilu ssir sagrestan? Dak kien hawn kappillan, dun kan freddo. Għalli tiġi, għetlu ju, tabbati ġiġavi. Kemm kellek żmien? Kemm kelli 18, 19. U ġifrenti, xolok dejjem, hekk ħdem? Le, jina kint electrician u plumber. Umbat tiġi hawnhekk ukoll part-time. Part-time. Part-time sagrestan. Ejju. Issa, u x'ikun ix-xogħol ta' sagrestan? Tiġi fil-ħodu tiftaħ. Fiex ħinek? Qabel konna niġu fil-5, issa fil-6. M'għadux kmieni. Xorta kmieni? Iktar li kun hemm il-ħadd, is-sibt u l-ħadd u l-ar. Għax iktar li kollok ġurnata u stess. Kollok kun hemm ħafna quddis. U x'tagħmel? X'tagħmel? X'inhu x-xogħol ta' sagrestan? Niġi nixer xaman, lest l-impelluzzi, l-offerti, jiġi l-qassis, inteħ l-intenzjonijiet. U nħossib il-qoddisa nixbor, l-importanti nixbor, Għalies? Għax kodda bżon il-flus. Isbax, ħafna nies imorru l-qoddis u laqas jirrealizzaw l-affarijiet isiru, għax xħat taħallas u kollu xek biex jixtraw l-affarijiet. Hemm spejjeż kbar u xek involuti. Ejwa, kull jum. Tiskanta kemm ikun hawn spejjeż hawn, ostji u hekk. U jinnaf, u hawnhekk għandu famużu kollha niepel u xek. Niepel. Għandhom kemm tagħmlu xi qampjena. Ejwa, waħda kienet antika, restawrajnija, issa qed iddoq ma l-loġġ fuq is-sigħat. U inti tdoqqhom ukoll niepel? Jew awtomatika? Le. Fidejk. Mhux fidejna, ndoqqhom minn isfel. Minn isfel. Mbagħad jiġu iż-żgħażagħ idoqqhom minn fuq. Tajjeb. Liel, aħna nixtieq nagħmel ġurnata u nitkellem miegħek, imma int għandek x'tagħmel u jien qed imur inkompli wkoll. Liel, grazzi tax-xogħol tiegħek. Grazzi jent. U dan huwa Lieli is-sagristan tal-Knisja ta' Ħaddingli. U xek, mur kompli. Inselmulkom aħna nibqgħu hekk għal ġimgħa sejħa Ħaddingli.
Dak ma nafx jekk kellu xi tibek fidu, hekk sew daw marru jduru l-postijiet għatte lemmu law id-danosan imma nkomplu niskopru aktar il-ħaddingli li jiena bqajt impressjonat li minkejja ċokon tiegħu bħala raħal xi storja kbira għandu ħaddingli. Fakrukom li mi għandi l-President tal-Għaqda tal-Malti, hawnhekk nistgħu nitfgħu naqra mużika sur audio men, kif fuq hekk silenzju għassa hekk aħjar. Kemm niddejja jiena bla mużika. Tħobb taqra u tisma' il-mużika fil-sfond? Jiena persuna li faċilment nintilef, ma tantx inkapaċi nikkonċentra fuq ħaġa waħda. Allura jekk ikolli l-mużika għaddejja telifni ftit mill-qarja jekk inkun qed nikkonċentra. Xi waħda xogħol li għandi. Fil-festival imma se jkun hemm silenzju assolut u kodba? Le, fil-festival ħajkun hemm attivitajiet li ħin kollu tista' tgħid. Il-festival organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Jiġri l-attivitajiet jieħdu ħsieb huma biex tellawhom jorganizzaw programm imli daqs bajda biex ngħidu hekk. U aħna f'dan il-programm tħallna wkoll u ħajkollna 3 attivitajiet fil-festival li ħajsir bejn l-erba' u nhar il-Ħadd. U l-ħadd se jkun hemm għax naf li l-ħadd hemm attenzjoni. L-ħadd l-ikbar ġurnata lina. Ħajkollna it-tnedija tar-rivista tagħna Leħen il-Malti. Leħen il-Malti hija rivista li tmur lura għall-1931. Araw naqra, Meta bdiet l-Għaqda ilna għaddejjin. U għandna t-tnedija tagħha dakinhar. Issa Leħen il-Malti huwa interessanti għax mhux ktieb kwalunkwe ta' kitib wieħed u daqshekk. U daqshekk. Fil-fatt huwa joffri xelta ta' kitbiet u ta' kittieba. Per eżempju, ssib kittieba stabiliti bħal Charles Asa fuq naħa, u mbagħad kittib ġdid, per eżempju Andrew de Bono Kawki li ħajpubblika l-ewwel darba fl-Leħen il-Malti u anke kienet xikluna l-ewwel darba Mikela Polisi, ġifieri hemm ħafna smijiet ġodda, smijiet li drajnihom u kollha din miġburin fi ktieb wieħed. Issa ħafna jibżaw. Ma nafx x'inhi ta' ġifieri din il-fobja hekk illi għax bil-Malti jista' jkun tqil. Le, hemm xi ħaġa l kulħadd fis-sens ħassib kitbiet li forsi tifhimhom ftit inqas minn oħrajn, ma fil-veru sens tal-kemm hemm xi ħaġa għal kulħadd għax għandna proża, għandna poeżija, għandna traduzzjoni wkoll ta' poeżija mill-Ingliż għal Malti u għandna wkoll kitbiet akademiċi tlieta. Jiġifieri huwa varjat mhux għax bil-Malti u iktar diffiċli, ma qabilx miegħu dar raġunament għax il-Malti nitkellmuh u niltaqgħu miegħu kull fejn immorru għaw Malta, jiġifieri. Il-promozzjoni tal-sinna, ħafna tiġu aktar konxi illi jinniħu pjaċir, per eżempju telespettaturi li jgħidu li jiena tali dejjaqni jippreżenta għax ma mhux kapaċi jażel Malti tajjeb. U ssib ukoll min jgħidlek dik il-gazzetta joġbuni l-ister li joħorġu imma l-iżbalji li jkun fiha niltaqgħu ħafna niddejjaq naqra. Ġifieri ftit qed naraw li n-nies qed isiru aktar konxi u b'ċertu rispett ukoll lejn il-sinna. Il-fatt imma li qabel niftakar wieħed kien jgħidlek isma' tittaqra biex ittejjeb il-Malti. Imma jekk m'għandekx il-ħin biex taqra u ħafna mill-kitbiet huma bl-Ingliż, x'wieħed jista' jagħmel? Ma naqbilx miegħek li ma nixħin, fis-sens il-ħin aħna nagħmluh, bdejna ngħidu l-ewwel forsi naqra iktar diffiċli li huma impenjati b'ħaġa u b'oħra. Imma il-ħin inti tagħmlu anke jekk jien naf tkun qed tuża Facebook biex inkomplu ma nibdejna ngħidu l-ewwel u segwi l-paġna kelma pereżempju jew għidli 200 jew hemm paġna oħra jidher li għidli 200 sewwa u mbagħad hemm qiegħda bil-Malti. Per eżempju għidli 200 jippubblikaw novelli osra ta' 200 kelma kollox, jiġifieri tkun fuq tal-linja jinnaf, tkun ħatorqod xi ħaġa kull ma toħodlok 5 minuti. Ġifieri fil-verità rridu niġu aktar konxi li madwarna hawn. Eżatt, sakemm hawn mezzi li qegħdin iwasslu l-Malti li forsi ma nafux bihom jew ninjorawhom imma qegħdin hemm biex jintużaw u utli ħafna. Fuq suġġerimenti li wasluli li nixtieq fil-ġimgħat il ġejjin jagħmlu distinzjoni bejn il-I u l-E għax qed toħroġ ħafna f'ġonġi illi n-nies jitgerfxu fil-logħba tagħna. U fejn iddaħħal dil-imbierka għajn? Ġifieri fidejk.
biex fil-ġimgħat li ġejjin nifokaw fuq. Il-qudiem nista' niżvela li ħatiġi membru tal-Kumitat tal-Malti Bernice li għamlet it-teżi tagħha fuq id-deċiżjonijiet. Daw il-famuż deċiżjonijiet li jażlu jekk skont tinkitibx bit-t jew bid-d li tant ħabtu lil ċerti nies. Dej, hawn min jitbaqbaq għalihom, ġifieri hawn min jgħidli daħ jqogħdu jbidlu ħin kollu. U jgħat ispjega għaliex jinbidlu u x'inhu l-proċess biex jinbidlu. Mbagħad ikollna programm fejn nispjegaw aktar x'inbidel u x'ma nbidilx. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna lilek Sephora fidejkom biex anka tiltaqgħu ma' Sephora din il-ġimgħa fil-Festival tal-Ktieb li ħajsir. Mill-erba' sal-ħadd, mill-erba' sal-ġimgħa filgħodu sas-sija ta' Waranofsinhar u flaxija mill-5 sa' 9 u sibtu l-ħaġra nitħa hemmhekk dar il-Mediterran. Dar il-Mediterran għal konferenzi biex wieħed ikun jista' joqrob aktar lejn il-letteratura mhux biss Maltija, imma ovvjament aħna nippromovu kemm jista' jkun il-lingwa nativa tagħna. Ħammorru għal telebeħ, nerġgħu niġu lura u ċans li nlagħbu flimkien bwieġeb bil-kontra. Ħanistennikom hawn.